Il-Ministru għall-Agrikoltura, il-Sajt u drittijiet tal-Animali, Anton Refalo, assista l-ftuħ tal-istaġun tal-ftuħ tal eneb tal tal għal-produzzjoni tal-inbid lokali, l tal li l kwalità oljatijaw u koll irrikonoxxuta mill-Unjoni Ewropea. Il-produzzjoni tal-inbid għanda rabta diretta mal-kultura nazjonali minn barra li u koll infittex ħafna mit-turisti li l Minkejja l-sfidi l-settur jiffaċja, inkluz il-nuqqas tal mataċċita dan l-istagjon li l-kualita tal-prodott setkun mil ġdid tal-level ta' ħafna, biex bekk u koll li kompli settur agrikolu lokali. Il-Ministru Refaloqal, wara ħidma twila fil-kultivazzjoni tal eneb issa wasa l-izmin li nibdew naqżudu dak il ġit u rimarka u koll li biex dan il-prodott johroġ bi kualita tajba, emżon dedikazzjoni kbira u li ma bħala, mil-bdiewa u mill s Tennaw kolli, dan kollu komplementat biex xol ta' Direttorat tal-Agrikoltura, li għandu l-responsabilta' li u jċertifika l-proċess tal-produzzjoni tal-imbit. Derin Borch, kap uffiċjali agrikolu fid direttorat responsabli, li dan l ta' tkabbir tal-Enep ma kienx jukkaratterizzat minn wisq mart u problemi ta' insetti. Waqt li fejn kienem it tip ta' kazi, inna taw l u sar il-monitoraċ meħtieċ biex jiġu evitati trattamenti zejda. Semma li madan kollu, il-settur xorta jiffaċja ċerti sfidi primarjament dik relatata man nixfa minn ħabannu għasta xċita. Mil-banda l-ohra tajab -ne li nejdu li kien staġun fejn jitħillu mart jew insetti ta' dwili li kienu pjuttost ta' u ma kien xem xsarat e, minn dak l-aspet ġifiri mill kualitat ta' jifjider li ħajkun staġun tajab ferm pala, pala produzzjoni ta' jenib. Ovvjament, minn dajkollok jenib ta' kualitat tajba li għanna din s-sena Um, ekologisk bit ta superior kvalitet och produkter.